Il-Bjennali ta' Venezia hija organizzazzjoni kulturali ta' fama internazzjonali u ta' prestiġju. Imwaqfa fis-sena 1895, il-Bjennale tippromovi art trends kontemporani waqt li jtellaw wirjiet, installazzjonijiet u riċerka fis-settur tal-arti, arkitettura, ċinema, danza, mużika u teatru. Hija tarġa ferm importanti għall-artist li jkollu l-possibilità li jirrappreżenta l-pajjiżu b'xogħlu f'din il-Bjennale. Il-Bjennale tiġbor fiħdana ftit mill-aħjar xogħlijiet artistiċi minn madwar id-dinja f'numru ta' postijiet madwar Venezja għal perjodu ta' żmien. Architectural Project hija l-kumpanija Maltija li ġiet mistiedna biex tipparteċipa f'din il-Bjennale. Il-Bjennale iservi biex ikun ta' showcase għall-arti u l-arkitettura ta' pajjiżi diversi li jieħdu parti fil-exhibition. U ovvjament peress li l-art u l-arkitettura ma' żewġ espressjonijiet importanti tal-identità ta' poplu u ta' pajjiż, dan huwa mument fej pajjiż jista' juri il-prodotti tiegħu mill-art kulturali lill-pajjiżi kollha tad-dinja għax kulħadd imur f'dan l-event mill-pajjiżi kollha tad-dinja jaraw l-arkitettura u l-arti li jintwera fil-Bjennale. Matul iż-żminijiet ħafna pajjiżi bnew pavilion ġewwa dak li sejħu l-ġardini ta' Venezja u hawnhekk b'daw il-binijiet li għandhom xi wħud minnhom anke 50, 60 u 70 sena juru l-arti u l-arkitettura tagħhom. Kull Bjennale jażel tema u fuq il-bażi ta' din it-tema mbagħad ix-xogħlijiet jintgħażlu li jintrow fil-exhibition. Aħna konsapevoli ħafna bil-fatt li aħna meta nibnew bini da se jifforma parti tal-isfond tal-ħajja tan-nies. Jiġifieri l-ispazji li nikkreaw li nħolqu huma l-ispazji li ġew fihom jgħixu n-nies kemm jekk huma spazji pubbliċi kif huma spazji privati. Din is-sena urejna proġetti kemm ta' proġetti ta' interni kif ukoll proġett tal-lift tal-barrakka li huwa proġett pubbliku li jintuża minn kulħadd u ipprovajna nuru kif fil-fatt il-memorji tan-nies u il-miti tal-poplu jistgħu jsiru fuq dan l-isfond. Hemm ħafna romanzi anki deskrizzjonijiet storiċi, pereżempju jekk nitkellmu fuq Herbert Ganado li kiteb Rajt Mata Tinbidel jibda fil-Pjazza Reġina fejn il-Premier fejn kienu jmorru jieħdu drink u jinnamraw, eċetera. Ġifieri dak kien l-isfond tal-żożija tiegħu. Tam li għamilna minflok urejna modelli jew disinji li huma il-mod tradizzjonali li perit juri x-xogħol tiegħu. Kommissjonajna 3 video artists biex jagħmlu video fuq kull proġett li kon qegħdin nuru. U fil-każ tal-proġett tal-Barrakka Lift saqsejna l-artista Ġermaniża Bettina Huċek li għamlet film fuq il-moods kollha tal-ġurnata, ġifidiet minn filgħodu kmieni meta titla' x-xemx sakemm tinżel ix-xemx u l-attività li jsir madwar dan il-lift. Jiġifieri kien ukoll video li juru mhux biss l-arkitettura ma l-ħajja soċjali li hemm madwar din l-istruttura l-ġdida. U xtaqna nuru wkoll kif dawn l-istrutturi li qed jinbnew illum se jkunu parti mill-memorja tal-futur. U biex nesprimu dan il-kunċett, kommissjonajna l-arti ta' artist Malti jismu Darren Tanti li studja il-tekniċi tradizzjonali klassiċi ta' kif kienu jsiru il-pittura tal-żejt. U pprovajna nuru daw l-istrutturi ġodda f'mod kif kien jintwera fi żmien is-seklu 19 u qabel. Sa ftit ġimgħat-ilu fil-Bjennale tal-Arkitettura kien hemm il-preżenza importanti ta' xogħlijiet Maltin, fosthom ix-xogħol tal-artist Malti Darren Tanti. Wasalt biex nieħosem f'din il-Bjennale purament b'każ naħseb min-naħa tal-AP kienu qegħdin ifittxu artisti li jistgħu jikkontribwixxu għall-proġett tagħhom, artisti b'karatteristiċi speċifiċi u ġejt ikkuntattjat minn Konrad Buħaġar biex
nikkollabora magħhom. Prattikament il-kwalitajiet li bdew ifittxu fija kienu kwalitajiet pittoriċi li jistgħu waslu il-messaġġ tagħhom b'teknika kif ukoll bil-kunċett. Il-kunċett inħoloq bejn it-tnejn li aħna bejn l-AP u bejni. L-idea kienet li jien ovvjament ġejt mitlub mill-AP li nipproduċi ċertu xogħol. Imma l-idea min-naħa tal-AP kienet li jiena nikkontribwixxi wkoll bħala artist. Ġifieri kellha sensiela ta' laqat fejn tkellimna, diskutajna l-idejat, jiena preżentajt demos ta' xogħol, kellna kritika, ġifieri kien proċess informattiv ħafna, proċess artistiku kif fil-verità għandu jkun. Għalija personali hija xi ħaġa kbira ħafna għax hija soddisfazzjon personali kbir u anke għal portfolio tiegħi personali, ġifieri ħaddini sprint tal-qudiem anke mill-aspett artistiku kemm mill-aspett professjonali x-xogħol tiegħi bħala l-edukatur. Min-naħa tal-pajjiż hija xi ħaġa kbira wkoll illi jkollna artisti lokali jipparteċipaw f'events ta' dan it-tip għax inkomplu nestabbilixxu ruħna kemm bħala pajjiż f'livell f'dal-każ ta' arkitettura u b'kollaborazzjonijiet artistiċi inkomplu npoġġu lil nfusna fuq il-mappa fejn tidħol id-dinja artistika f'kunċett wiesa' ħafna tal-arti. Attivitajiet, opportunitajiet, informazzjoni fuq fondi, kif ukoll informazzjoni fuq attivitajiet kulturali u artistiċi jinstabu fuq is-sit elettroniku maltaculture.com.